edizzjoni speċjali tal-programm Qribna. Nhar l-ewwel ta' Mejju, jum il-ħaddiem bħal f'ħafna pajjiżi oħra jiġi ċelebrat il-moviment tal-ħaddiema, ġurnata simbolu ta' solidarjetà, ġustizzja soċjali u drittijiet tal-ħaddiema. Fl-isfera internazzjonali dan il-jum beda jiġi mfakkar mal-aħħar tas-seklu 19 meta kienu bdew protesti tal-ħaddiema fl-Istati Uniti fl-1886. Wieħed isemmi partikolarment il-protesta ta' Haymarket f'Chicago fejn il-ħaddiema kienu qed jitolbu għal ġurnata tax-xogħol ta' 8 sigħat. F'Malta, fi żmien il-kolonjaliżmu Ingliż, qabel l-indipendenza dan il-jum ma kienx jum pubbliku. Fis-snin 70 bdiet tiżdied it-tifsira u l-importanza ta' dan il-jum. U fl-1973 l-ewwel ta' Mejju ġie ddikjarat bħala festa nazzjonali u jum pubbliku uffiċjali mill-Gvern Laburista ta' Dom Mintoff bħala ġieħ lil ħaddiema Maltin. Isir talba lil-mulej. Għada, ejja niċċelebraw flimkien. Għada, kulħadd tal-belt. Għax f'krijom fejn ix-xogħol. Din hija l-festa tas-soċjalisti tal-ħaddiema tad-dinja kollha. F'din il-festa il-ħaddiema jiftakru fil-ġrajiet tal-imoddi, jiftakru kif ħutom tal-imoddi tqabdu, ġildu, ħadmu biex jibdlu dinja fejn min kellu s-saħħa kien juża biex jaħqar lill-proxmu tiegħu biex jibdlu dinja ħalli kemm jista' jkun il-bnedmin jgħixu bħall-aħwa.